Sura kien hemm rapporti fis-Sunday Times dwar id-delay fil-proġett tal-Power Station. Hemm tikkonferma dan id-delay u meta intom ħabbartu new time frames kont rġajtu rbattu il-commitment tagħkom bażikament. Li f'dawn il-ġimgħat dak li għandu x'jaqsam mal-framework li għandu x'jaqsam mal-Power Station qed jiġi reviewed li huwa żgur huwa li diġà bdew it-testijiet dak li għandu x'jaqsam mal-gass għall-trasformazzjoni tal-BWSC. Ħankunu qegħdin issa fil-jiem li ġejjin nagħtu update tas-sitwazzjoni kif inhi li hu żgur huwa li l-sitwazzjoni għall-qalba fil-gass ħatkun qiegħda sseħħ ħatkun qed isseħħ mingħajr ħafna dewmien. Id-delay għandna nistennew ġi għal wara s-sajf. Jien stess qiegħed bħalissa nieħu brief tas-sitwazzjoni u fil-jiem li ġejjin kemm permezz tiegħi kif ukoll permezz tal-Gvern ħankunu qegħdin naraw li kulħadd jiġi infurmat bis-sitwazzjoni kif inhi li hu żgur huwa li m'hemmx sitwazzjoni ta' xhur twali jew stennija twila, imma l-pjan tal-Gvern qiegħed jisseħħ u ħajkun qed jisseħħ. Tikkonferma li l-vapur għadu mhux lest? Ma nistax nikkonfermalek għax maċċ, skużawni. Permettuli sekondi. Grazie. Le ma nistax nikkonfermalek li l-vapur għadu mhux lest għad m'għandix dak it-tip ta' briefing. Fil-jiem li ġejjin ħajkunu qed nagħtu briefing ukoll pubblikament dwar dan kollu.